Fl-okkażjoni ta' 30 sena mill-ftuħ ta' Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun, wieħed jista' jixtri set ta' 3 muniti kommemorattivi li jfakru 3 deċenji mid-dar naturali tal-Partit Laburista. Waqt il-maratona ġbir ta' fondi bris il-Partit Laburista ta' nhar il-Ħadd li ġej sabiex jitfakkar dan l-anniversarju tant importanti, il-Partit Laburista se jiftaħ il-bibien taċ-ċentru minn fejn il-pubbliku mhux biss jista' jixtri l-muniti, iżda wkoll se jingħata l-opportunità li jżur il-Kamra minn fejn jixxandru l-konferenzi, is-sala tal-Eżekuttiv minn fejn jiltaqa' l-grupp parlamentari u l-Eżekuttiv tal-Partit kif ukoll l-uffiċini tal-Prim Ministru, deputati mexxejja u dak tal-Kap Eżekuttiv. One News tkellem mal-kap tal-komunikazzjoni u kelliema tal-Partit Laburista Norma Saliba dwar l-importanza ta' din il-maratona. Ġifieri nhar il-Ħadd tkun okkażjoni biex wieħed jifhem iktar fejn qed jinvesti flusu, apparti li jista' jara anke pubblikament illi flusu qegħdin jiġu investiti fi proġetti differenti mill-Partit Laburista anke qed nuru permezz tal-midja tal-partit id-diversi xogħlijiet li qed isiru mhux biss fil-kwartieri stess, imma wkoll fiċ-ċentri laburisti ta' diversi lokalitajiet għaliex l-investiment mhuwiex biss ċentralizzat, imma wkoll fid-diversi lokalitajiet.